Il-mod kif Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista qed jippruvaw ipinġu lil koppji gay fir-rigward ta' uliet adottivi huwa diskriminatorju u offensiv u l-erq tal-problemi li hemm bejn il-Malta Gay Rights Movement u l-Partit Nazzjonalista. Dan qalitu l-Malta Gay Rights Movement fi stqarrija biex tikkontradixxi kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil li għal darb'oħra reġa' uża kliem li jista' jitqies bħala diskriminatorju fil-konfront ta' persuni gay. Waqt li kien fuq il-programm Reporter immexxi minn Xavier Balzan, Simon Busuttil taxxifhem li l-Partit Laburista u l-Prim Ministru kellhom xi ftehim sigriet mal-MGRM. Il-gay lobby ma tantx qed ħarsu lejk bil-ħlowa bħalissa. Kif toħodha xi ħaġa bħal din? Jista' jkun li għax kellhom ftehim mal-Partit Laburista qabel l-elezzjoni. Fl-istqarrija l-MGRM iġġib fix-xejn l-allegazzjoni ta' Simon Busuttil u tgħid li l-MGRM kellha laqgħat ma' 3 partiti qabel l-elezzjoni ġenerali. L-MGRM sostniet li saħansitra matul il-leġislatura li għaddiet kellha diskussjonijiet ma' diversi ministri u segretarji parlamentari ta' Gvern Nazzjonalista. Madankollu l-pożizzjoni tal-MGRM kienet tkun injorata b'mod partikolari fuq il-liġi tal-koabitazzjoni. L-MGRM qalet ukoll li kien sar kwestjonarju fuq il-partiti politiċi u l-Partit Nazzjonalista kien injorhom, kif ukoll fuq diversi mistoqsijiet li kienu saru dwar il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq diversi oqsma. Kelliem mal-Partit Laburista wkoll xejjen dak li qal Simon Busuttil. Il-kelliem mal-Partit Laburista qal li kull proposta li saret fl-elezzjoni ġenerali kienet mistqarra bl-iktar mod miftuħ mill-mexxej Laburista Joseph Muscat. L-MGRM saħansitra ngħatat vuċi b'mod apert fil-Kungress tal-Partit Laburista li minnu ħarġu l-linji gwida tal-manifest elettorali tal-Partit Laburista.